Fi żjara statali deskritta bħala xhieda ta' relazzjonijiet tajba bejn pajjiżna u l-Kosovo, il-President tal-Kosovo Avitete Jajaga tkellmet dwar l-isfidi li pajjiżi żgħar bħal Malta u pajjiżha jaffaċċjaw biex ikunu trattati ugwalment bħal pajjiżi kbar. Għaldaqstant flaqa mal-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca Jajaga aċċennat dwar l-importanza li Malta u l-Kosovo jaħdmu flimkien. Kif propju se jsir it-tnejn bl-iffirmar ta' Memorandum of Understanding bejn il-Kamra tal-Kummerċ Maltija u l-Kamra tal-Ekonomija tal-Kosovo. Minaħa tagħha l-President Colero Preca sostniet li pajjiżna se jagħti appoġġ sħiħ lill-Kosovo biex isir parti integrali fl-Unjoni Ewropea. Filwaqt li sostniet li din iż-żjara għandha lan li tkompli tqarreb u żżid il-kooperazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi.